Il-banek u l-istituzzjonijiet finanzjari liċenzjati mill-MFSA ġew ordinati mill-Bank Ċentrali ta' Malta sabiex jagħtu moratorju ta' 6 xhur fuq il-ħlasijiet lura tal-kapital u li max lil min isellef u ġie milqut ħażin mill-coronavirus. Il-Bank Ċentrali ħareġ id-Direttiva 18 sabiex jiddefinixxi l-eliġibilità tal-moratorju u kundizzjonijiet oħra relatati mal-implementazzjoni tiegħu. Dan il-moratorju japplika għal self li ngħata qabel l-ewwel ta' Marzu ta' din is-sena lil individwi, familji jew negozji li jistgħu juru li ġew affettwati ħażin minn din il-pandemija. Dawk li jridu jagħmlu użu mill-moratorju jridu japplikaw mal-istituzzjonijiet li magħhom għandhom il-kont sa mhux aktar tard mit-30 ta' Ġunju. Il-perjodu ta' 6 xhur moratorju jibda b'effett mid-data tal-approvazzjoni tal-applikazzjoni. Dawk li jisselfu u li huma eliġibbli għal dan il-moratorju se jkunu jistgħu jipposponu ħlasijiet lura tal-kapital jew tal-imax għal data aktar il-qudiem mingħajr ma jkun hemm ebda penali jew tariffi. Dan il-pass żgur se jagħti nifs il-ħaddiema u n-negozji li bħalissa diġà jinsabu fi stat xejn tajjeb u fejn diġà rajna numru ta' impjegati li ġew essenzjati mix-xogħol tagħhom. Id-Direttiva 18 inħarġet wara li saret konsultazzjoni mal-Awtorità għas-Servizzi Finanzjarji ta' Malta u l-Assoċjazzjoni tal-Bankiera Maltin.